Jeħtieġ li l-liġi tal-istampa tkun aġġornata u tadatta t-teknoloġija tal-lum il-ġurnata. Għalhekk il-Gvern għaddej b'diskussjoni interna sabiex ikun hemm l-emendi neċessarji li jagħmlu l-liġi waħda iktar effettiva u li tindirizza sitwazzjonijiet li sissa għadhom mhux regolati. Saħaq dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt laqgħa tal-Amministrazzjoni tal-Partit Laburista mal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin. Il-Prim Ministru sostna li d-diskussjoni li għaddejja imnebħa b'idejat mill-manifest elettorali. Joseph Muscat fakkar kif il-Gvern diġà wera rrieda li tiżdied il-libertà tal-espressjoni permezz tal-liġi taċ-ċensura li għaddiet ftit tal-jiem qabel il-Parlament ħareġ bil-vaganzi tas-sajf. Iżda fakkar li iktar libertà tal-espressjoni għandha tkun akkumpanjata b'iktar responsabilità min-naħa ta' min iwassal il-messaġġ biex ikun protett minnu l-iktar dajjef fis-soċjetà. Il-Prim Ministru stieden lill-Istitut tal-Ġurnalisti biex jipparteċipaw fid-diskussjoni tar-riforma. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman tal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin, Karl Wright, saħa li jeħtieġ li ssir iktar enfasi fuq ir-rispett reċiproku bejn il-ġurnalisti u l-politikanti biex ikunu evitati inċidenti bejn iż-żewġ naħat.